Ray Zammit se jkun il-Kummissarju l-ġdid tal-Korp tal-Pulizija. Fi-stqarrija l-Gvern qal li kien b'konsens li ttieħdet id-deċiżjoni li Peter Paul Zammit ma jibqax Kummissarju tal-Pulizija. Peter Paul Zammit se jingħata rwol amministrattiv li jieħu ħsieb il-koordinazzjoni tas-sigurtà ta' avvenimenti internazzjonali li se jseħħu f'pajjiżna fix-xhur u snin li ġejjin. Dwar dan it-tibdil il-Ministru tal-Intern Manuel Mallija se jagħmel stqarrija ministerjali fil-Parlament fid-9 ta' Lulju. Ray Zammit li se jkun kummissarju ġdid għandu esperjenza twila fil-Korp tal-Pulizija u dan l-aħħar kien qed iservi fil-kariga ta' deputat kummissarju. Zammit ingħaqad mal-Korp tal-Pulizija fl-1976 u għalhekk ilu jservi fil-Korp għal 38 sena u esperjenza kull rank li hemm fil-korp hekk kif kien promos f'kariga wara oħra tul is-snin. Meta wieħed jagħti ħars lejn il-postijiet fejn huwa kien stazzjonat, jintebaħ li kważi dar kull angolu tal-korp, anke jekk snin sostanzjali mill-karriera tiegħu għadhom fih dan l-Special Assignment Group.